Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien libna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Prim Ministru Roberta Bella. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieq żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiema. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Partit Laburista. Merħba mill-isbaħ din il-lokalità ta' Ħal-Ormi. Infakkarkom ukoll fl-attività ta' nhar il-Ħadd li ġej fit-3:30 ta' wara nofsinhar ġewwa ta' qali l-MFCC Grounds. Inħeġġixkom biex tagħmlu l-bookings tagħkom ħalli bekk ukoll inkunu nistgħu niċċelebraw flimkien favur il-Partit Laburista. Mill-isbaħ lejn il-Prim Ministru fost il-qriema li huma tant tal-qalb il-Prim Ministru. Dal-waqt ser nkunu qegħdin nassistu għad-diskors tal-Prim Ministru
nistidnukom biex iżommu dan l-entużjażmu appoġġ mill-isbaħ lejn il-Partit Laburista. Nilqgħu fostna lill-Prim Ministru Robert Abela. Grazzi ħall-Ormi. Xmerħba mill-isbaħ qegħdin tagħtu l-Partit Laburista.
Sakemm nisimgħu u nassistu għad-diskors tal-Prim Ministru Roberta Pela nerġa' nfakkarkom dwar l-attività ta' nhar il-Ħadd illi ġej fl-MFCC ta' Għali fit-3:30 ta' wara nofsinhar. Ċelebrazzjoni il-koll flimkien. Ejja, ħalli bekk inkunu nistgħu niċċelebraw mal-Partit Laburista. Inħeġġiġkom biex tirriservaw il-post tagħkom billi tidħlu fuq partitlaburista.org jew inkella iċċempru fuq il-kwartieri sabiex bekk ukoll kunu tistgħu tirriservaw il-post tagħkom. Infakkarkom ukoll sabiex daw kollha li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot jagħmlu dan fil-jiem li ġejjin fil-kunsilli lokali jew fil-lassa ta' lokalità rispettiva tagħkom bejn it-8 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija u l-ħadd bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar. Mingħajr id-dokument tal-vot ma tistgħux teżerċitaw id-dritt tal-vot tagħkom. Importanti li tħeġġu lil kulħadd sabiex jagħmel l-ewwel pass u jmur jiġbor id-dokument tal-vot.
is-26 ta' Marzu. Il-ġurnata tal-għażla. Tal-għażla bejn il-passat u l-futur. Aħna il-futur. L-għażla tagħkom il-ġenituri jekk tridux li mmorru għal garanzija tfal li tiżgura mobilità soċjali. Li tfal tagħna jkollhom l-istess opportunità huma x'inhuma il-mezzi finanzjarji tagħkom. Il-garanzija tan-negozji tagħna li se nkunu qegħdin innaqsulhom it-taxxa li jħallsu b'10% minn 35% għal 25%. L-għażla tagħkom il-ħaddiema. Jekk tridux li mmorru għal aktar flus fil-but, għal aktar traħħis fit-taxxa, 300 euro fis-sena medja ta' traħħis. Jo l-għażla li qed jagħtina l-Partit Nazzjonalista li minna 96% tal-ħaddiema ta' pajjiżna imorru għar. Titilfu dak li għandkom sal-lum. Umbagħad l-għażla wkoll tal-pensjonanti. Jekk tridux li mmorru għal żieda fil-pensjonijiet ta' 15 euro fil-ġimgħa, jekk tridux li mmorru għal mediċini b'xejn għall-anzjani kollha tagħna, jekk tridux li nagħtu iktar mediċini fuq il-formularju, jew jekk tridux li mmorru lura żmien meta l-pensjonijiet kienu jiġu friżati. Dawk l-għażliet li għandna fis-26 ta' Marzu. L-għażliet dwar il-futur ta' pajjiżna. U għandna oppożizzjoni illi qed trewwaħ dal-messaġġ illi din żgur ħadkun qed jgħidu rebħal tal-Partit Laburista u qed jgħidu lin-nies biex ma joħorġux jivvotaw. M'hemm xejn ċert, it-tellieqa tibda xejn b'xejn. Sal-lum għadu ma nxteħitx vot wieħed, għada tibda l-ewwel votazzjoni. U għalhekk aqraw sew dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista. Qed jgħid kull min jibqa' d-dar huwa vot favur Bernard Grech. Kull min jibqa' d-dar huwa vot favur il-politika tagħhom li jkissru kull riforma jew ippruvaw aħjar ikissru kull riforma illi aħna milna. Dawk huma l-għażliet illi għandna qudiemna. Imma dil-ġimgħa wkoll waslu iċ-ċekkijiet għandkom. Iċ-ċekk tar-rifużjoni tat-taxxa. U ċekk ta' stimolu li tajna. U qalli l-kap tal-oppożizzjoni kelli dibattitu miegħu u qalilna f'okkażjoni oħra wkoll politika tal-gimmicks qalilna. U jiena saqsejtu inti iċ-ċekkijiet tibqa' tibagħthom jekk tkun inti fil-gvern u r-risposta kienet li ċ-ċekkijiet mhumiex se jibagħtuhom. Mhumiex se jibagħtuhom. U dak li rċivejtu dil-ġimgħa jista' jkun l-aħħar ċekk li rċivejtu jekk fis-26 ta' Marzu ma tingħatax deċiżjoni ċara għal futur u favur il-futur ta' pajjiżna. Imma mbagħad ħbib tiegħi l-għażliet jibqgħu jimxu iktar minn hekk ukoll. Għaddejna minn sentejn ta' sfidi li ma bħalhom. Madwar id-dinja kien hemm pandemija u għadna fil-fażi ta' rkupru ekonomiku minnha. U tafu, ħadd ieħor kif ħadem fl-2008 u fl-2009 meta kellhom kriżi ċkejknek ħdej dik li kellna aħna. Xeħtu il-pis kollu fuq in-nies. Il-pis kollu xeħtu. Tela l-qatt ħadmu bil-politika tal-awsterità. L-ekonomija tagħna ifriżat. U meta aħna ġejna f'Marzu tal-2020 f'dil pandemija, x'għamilna? Ħdibna bil-kontra tal ħadmu huma. Għadna se nkunu gvern għan-nies u man-nies. U għenna n-nies, għenna negozji, għenna l-ħaddiema, ħadna ħsib is-saħħa tan-nies, ħadna ħsib l-għajxien tan-nies. U rajna fuq kollox li bqajna dejjem pożittivi anke fl-iktar żminijiet diffiċli. Qalulna li se jkollna qatt ta' 50,000 persuna. Minflok illum għandna l-inqas rata ta' qatt
li qatt kellna fl-istorja ta' pajjiżna. Qalulna li l-ekonomija tagħna se tifriża. Minflok illum għandna l-akbar tbassir ekonomiku fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Imma milna dan, stajna wasalna fej wasalna llum għax investejna fin-nies, investejna fin-negozji u ma ħallejna lil ħadd jaqa' lura. Kull meta kien hemm bżonn tafu kif ħdimna magħkom, dejjem bieb miftuħ, nisimgħu mingħand kulħadd u fejn stajna nsolvu solvejnieh anka u minkejja li konna f'mumenti diffiċli. L-għażla l-oħra importanti hija fil-kuntest ta' dal-isfidi ġodda li għandna gwerra fl-Ukranja, fir-Russja, forsi ftit il-bot minna vera, imma fl-Ewropa, mal-periferija tal-Unjoni Ewropea. U qegħdin taraw ħarsu x'qed jiġri fl-ewwel gżira li tinsab viċin tagħna, Sqallija, 60 mil il-bot minna. Ħarsu lejn il-prezzijiet tal-enerġija, prezz tad-diesel id-doppju ta' dak li qiegħed hawn, id-dawl spara l fuq, il-bqija tal-Ewropa. Prezzijiet tal-kurrent elettriku li l-gvernijiet qed ikollhom jixħtuhom fuq in-nies. Dak il-kriżijiet internazzjonali law madwarna u aħna f'pajjiżna mollejniex il-kontijiet imqar b'ċenteżmu wieħed. Wednikom f'Marzu tal-2020 li se nipproteġu l-poplu, ikunu xi jkunu ċirkostanzi. Dik il-weda żammejniha u se nibqgħu nżommuha, ikunu xi jkunu ċirkostanzi. Magħna tafu fejn qegħdin. U l-għażla f'dan il-mument hija jekk tridux oppożizzjoni li qalet li jekk jolew il-prezzijiet tal-enerġija barra jolew f'Malta, jew jekk tridux gvern li wetkom prezzijiet tal-enerġija stabbli u se nżommuhom stabbli. Magħna iva tafu fejn qegħdin. Wednikom li nżommu d-dawl stabbli, il-petrol, id-diesel, il-gass hekk għamilna u hekk se nibqgħu nagħmlu għaliex aħna gvern li nemmnu li fil-mument ta' sfida n-nies mhux tħallihom waħedhom imma aktar tittappoġġjhom. U mbagħad l-għażla l-oħra ejdu li intom f'mument ta' instabilità madwar id-dinja tafdaw partit imexxi pajjiż li huwa karatterizzat mill-firda u mill-instabilità, kissru partit tagħhom stess, tħalluhom xi jkissru pajjiż. Magħna tafu li nofru l-istabilità u ċ-ċertezza u f'mument ta' kriżi u inċertezza trid gvern li jaf x'qed jagħmel, li joffri l-istabilità n-negozji tagħna, li joffri s-serħan il-moħħ lill-familji. Rajtu il-ġimgħa li għaddiet ftit tal-jimilu kap tal-oppożizzjoni li prova jiżra l-inċertezza fil-pajjiż meta qal, tafu x'qal qal gvern laburista se jieħu lura il-wage supplement mingħand il-ħaddiema u mingħand in-negozji. U konna aħna li tajna 800 miljun euro f'wage supplement lin-nies u lin-negozji se nkunu aħna Bernard Grech illi noħduh mingħand in-nies. Imma dan biex tifhmu x'inhija il-politika tal-Partit Nazzjonalista. Imma tkellimna wkoll fuq manifest elettorali b'1000 proposta. 1000 proposta mibnija mill-idejat li tajtuna intom u li kollha jħarsu l-qudiem lejn il-futur ta' dan il-pajjiż. Imma dak l-1000 proposta jibqgħu biss proposti jekk in-nies, jekk intom, jekk kull wieħed u waħda minnkom ma tagħtux il-fiduċja tagħkom għalihom fis-26 ta' Marzu. Li tibqa' d-dar mhijiex soluzzjoni. Jiena nifhem illi hemm min qatt għandu weġat. Hemm min għadna ma smajniex biżżejjed, hemm dawk li bdejna nisimgħuhom imma għadna mofrejn is-soluzzjonijiet.
hemm min għandu ir-realtajiet personali tiegħu. Jgħiduli, Robert, nafu li jentuna kemm stajtu fil-pandemija, imma jien kelli dik il-weġa fuq il-post tax-xogħol jew iġini u ma ndirizzajtuhiex. Ersqu lejna, qegħdin hemm biex nisimgħukom. Jien, Marti, il-kandidati tad-distrett, id-deputati, qegħdin hemm biex nisimgħukom. Ersqu lejna ħalli noffru is-soluzzjonijiet. Is-soluzzjoni mhijiex imma li tibqa' d-dar. Is-soluzzjoni li tersqu lejna. Fadal sa 26 ta' Marzu. Is-soluzzjonijiet nibqgħu insibuhom. Lil dawk ukoll illi fil-jiem li ġejjin għad għandhom id-dubji. Ftakru, min jista' ikun qiegħed imexxi lil dan il-pajjiż fis-27 ta' Marzu. L-għażla bejn tim ta' deputati u kandidati u ġodda wkoll illi fl-eqqel żmien tal-pandemija ġew tried and tested fl-eqqel żminijiet għal pajjiżna. U tafu f'min għandi l-fiduċja li jmexxi l-ekonomija, l-finanzi, is-sigurtà ta' pajjiżna, il-finanzi. Dawk huma n-nies tafu l-kandidati tagħna min huma u kif kienu waqt l-eqqel żminijiet ta' pajjiżna. Dejjem kienu hemmhekk tim ta' nies ta' fiduċja illi kienu kapaċi imexxu pajjiż waqt żminijiet minn l-aktar diffiċli u tħarsu lejn il-kandidatura tal-Partit Nazzjonalista baħħ għandhom. Nies li ma joffru ebda serħan il-moħħ lill-poplu tagħna. Imma l-għażla issa jagħtakom lil min se tkunu qegħdin tafdaw f'dal jum importanti tas-26 ta' Marzu. U hemm min qed jgħid imma forsi ma jkunx tajjeb illi jkun hemm maġġoranza kbira favur il-Partit Laburista. Jiena għedkom ħaġa waħda. Iktar ma tkun kbira l-fiduċja tagħkom, iktar se tikber l-umiltà tagħna. Iktar se niżgura u ntikom il-kelma tiegħi li se nibqgħu saqajna mal-art, idejna tibqa' fuq il-polz tal-poplu. Aħna se nibqgħu dejjem magħkom. Immiva, għandi bżonn il-fiduċja tagħkom, għandi bżonn l-appoġġ tagħkom, għandna bżonn appoġġ b'saħħtu biex nagħmlu ir-riformi b'saħħithom li rridu nimbuttaw il-qoddim. Aħna moviment riformista biex nagħmlu r-riformi rridu il-fiduċja tagħkom u għalhekk illi qiegħed nitlob il-fiduċja tagħkom għall-ewwel mandat tiegħi sabiex nagħmlu il-bidliet illi jeħtieġ pajjiżna. Ejjew inkunu flimkien biex nimbuttaw il-qoddim għal aktar riformi illi jeħtieġ dan il-pajjiż. Għandi bżonnkom miegħi f'dan il-jiem, għandi bżonnkom miegħi wkoll għall-futur. L-aħna huwa akbar mill-jiena u dak illi nibqa' nwedkom. Ejjew ħalli nimbuttaw flimkien, għandna futur sabiħ ħafna għal pajjiżna, futur sabiħ għat-tfal, għaż-żgħażagħ, għall-ħaddiema, għan-negozji tagħna, għall-pensjonanti, għas-setturi kollha tas-soċjetà. Iva jien fiduċjuż li l-futur ta' dan il-pajjiż huwa wieħed sabiħ. Imma biex dan kollu jseħħ għandi bżonn lilkom. Għalhekk ħbib tiegħi ejjew flimkien fadal ftit jiem, ejja ħalli naħdmu iżjed, nikkonvinċu iżjed illi l-programm tagħna l-futur ta' pajjiżna huwa dak l-aktar ambizzjuż. Programm favur l-ugwaljanza, l-ambjent, it-tkabbir ekonomiku, favur id-drittijiet minoritarji, favur id-drittijiet ta' kulħadd. Nemmnu fl-ugwaljanza, nemmnu f'opportunitajiet indaqs għal kulħadd, nemmnu f'Malta isbaħ, nemmnu iva illi dan il-pajjiż għandu futur sabiħ ħafna quddiem. U għalhekk ejjew ħalli f'Malta tkun verament tagħna flimkien futur sabiħ għal kulħadd, opportunitajiet isbaħ. Għalhekk Malta, għalhekk flimkien, għalhekk il-futur sabiħ, il-futur huwa tagħna flimkien, il-futur tagħkom. Nirringrazzjakom ħafna u nirringrazzjakom tal-appoġġ tagħkom.